Is-sit tal-Bank Pilatus Alessandra Hashemi Nejad instab ħati ta' frodi wara li għadda ġuri f'qorti fl-Istati Uniti. Alessandri kien iċ-ċermen tal-Bank Pilatus ibbażat f'pajjiżna qiegħed jaffaċċja sentenza ta' 30 sena ħabs fuq din l-akkuża biss. Alessandri instab ħati fuq ħafna mill-akkużi preżentati kontrih u nstab ħati li konfoffa biex iwettaq frodi fl-Istati Uniti. Iżda ma nstabx ħati tal-akkużi ta' konfoffa biex iwettaq ħasil ta' flus fl-Istati Uniti. Il-Bank Pilatus kien ilu fiċ-ċentru ta' kontroversja politika wara sensiela ta' rapporti sensittivi mill-FIU. Kien biss wara li l-medja kixfet dawn ir-rapporti u l-intriċċi kollha tal-Alessandre li l-liċenzja bankarja tiegħu ġiet revokata. Intant jidher li wara l-verdet il-prosekuzzjoni talbet biex jiġi revokat il-ħelsin mill-arrest ta' Alessandre u biex il-bankier jintbagħat il-ħabs. L-avukat difensur qal il-klijent tiegħu ma kienx friskju li jaħrab. L-imħallef qablet li Alessandre għandu jibqa' arrestat f'daru. Il-prosekuzzjoni iżda fakkret lill-Qorti Amerikana li Alessandre għandu ċittadinanza f'pajjiż li m'għandux ftehim ta' estradizzjoni mal-Istati Uniti. Dan ifisser li jekk jaħrab lejn l-Iran ma jkunx jista' jinġib lura. Sentej ilu kienu ġew żvelati r-rabtiet mill-qrib li kien hemm bejn Alessandre u tmexxija ta' Kastilja, tant li kemm l-eks Prim Ministru Joseph Muscat kif ukoll l-eks Chief of Staff Keith Kembri marru Venezia ċ-ċerimonja ta' żwieġ tiegħu. Dan-l-aħħar ħareġ ukoll il-fatt li numru ta' uffiċjali tal-MFSA kienu rriżenjaw mill-awtorità wara li rrifjutaw li jagħmlu spezzjoni fil-Bank Pilatus.